L-akbar inkwieta l-Maltin u l-Awċin huwa it-traffiku segwit mill-loli tal-ħajja l-bini bl-Arazan u l-korruzzjoni. Dan ħareġ ċar minn stħarriġ imwettaq mill-Journal Times of Malta kif skont dan is-survey il-konġestjoni ta' traffiku fil-pajjiż saret l-akbar problema li qed iħabtu wiċċhom magħha l-familji Maltin u Awċin. 28% ta' dawk li pparteċipaw fis-survey spjegaw li biex jivvjaġġaw minn post tal-ieħor biex jużaw it-trasport pubbliku jew sempliċement isibu parkeġġ qed tkun ħolma kera. Mill-isħarriġ ħareġ li l-problema ta' traffiku li kull ma jmur taħt amministrazzjoni laburista kompli tiggrava serjament qed taffettwa l-istat mentali tal-individwi bi stress u ansjetà. Intant, wara daxxur kollha l-isfida tal-li tal-ħajja u żieda fil-prezzijiet qed jibqgħu jkunu pis serju fuq spallejn iċ-ċittadin Malti u Awċi fejn spjegaw li din hija problema li l-gvern qed jonqos milli jsolvi u l-maġġoranza tal-parteċipanti spjegaw li qed taffettwhom b'mod mentali u individwali. Wieħed minn 5 jgħid illi qed jara bħala problema serja. Intant, l-akbar sfidi għal partitarji laburisti huma traffiku u żieda fil-prezzijiet biż-żieda fl-oli tal-ħajja hija predominanti fost dawk illi ma vvutawx fl-elezzjoni preċedenti. L-inkwiet dwar il-korruzzjoni hija wkoll għolja fost dawn tal-aħħar.